kemm nixtieq ngħinek. Isa Bastjan, ħaffef, għax ma rridx li naslu tard tal-festin tax-xogħol. Grazzi Wendy li ġejt għall-festin tax-xogħol. Kollox sew? U dan it-tfajjel żgħir li ġibt miegħek minhu? Dan it-tifel jismu Bastjan. X'tixtieq rigal għall-milied Bastjan? Ħallini naqta' xi tablet jew xi logħba ġdida fuq il-computer żgur. Le, ir-rigal li nixtieq din is-sena huwa li Mister Sieħbi isib xogħol. Kemm għandek qalbek tajba? Jogħġobni dan ir-rigal. Ħa ngħidlek x'nagħmlu Bastjan. Fuq din il-karta hawn id-dettalji tiegħi. Ħa din il-karta l sieħbek u għajt lil missieru jiġġempilli fuq dan in-numru. Iwa, hekk nagħmel. Grazzi ħafna ħafna. Ara minn hawn. Għaddu. Xtaqt nirringrazzjak personalment tal-ġest nobbli tiegħek Bastjan. Grazzi ħafna. Dak li għamilt kieku taf kemm ent lill-familja tagħna. Li qed narakom kuntenti huwa l-isbaħ rigal li qatt qlajt. Kuntent li stajt ngħinkom. Flimkien Għat-Tfal!